Imħeġġi minn settur turistiku fl-aqwa tiegħu AX Holdings is-sidien ta' diversi lukandi f'pajjiżna komplew jinvestu biex jtejbu l-prodott. Għal dan il-għan investew 10 miljun euro. Fost l-investimenti li iktar riċenti kien hemm dak tal-Victoria Hotel b'nefqa ta' 2 miljun euro u 500,000 euro. L-investiment li sar hawnhekk kien ta' 10 miljun euro u nofs. L-investiment li kien sar fis-Suncrest kien ta' 7 miljuni. U f'dan il-perjodu wkoll investejna 1.5 miljun fis-Sunny Coast Resort u fil-Luzzu Complex, żewġ proprjetajiet oħra li huma parti mill-AX Hotels. Michael Warrington, il-kap eżekuttiv tal-grupp, spjega li x-xogħol ta' rinnovar sar f'diversi partijiet tal-lukanda l-aktar fil-Kmamar. Minkejja dan dawn ix-xogħlijiet baqgħu jirrispettaw l-istil tal-lukanda bl-intenzjoni li tkompli tissaħħaħ l-esperjenza Maltija għat-turisti. Rajna li l-affarijiet sejrin tajbin fil-pajjiż ġeneralment, rajna li hemm domanda kbira fis-suq turistiku u għalhekk ħassejna li kien il-mument li aħna ninvestu dawn il-flus biex nkomplu ntejbu l-prodott. Warrington jinnota wkoll l-għajnuna u l-ħidma tal-gvern il-privat matul dawn l-aħħar ftit snin sabiex jitjieb il-prodott turistiku. Ovvjament is-sigriet tal-Malta dejjem kien l-airlift tal-pajjiż illi naħseb illum l-awtoritajiet fehmu kif x'inhu t-trik biex inti tkompli tkabbar is-settur. Dak l-investiment qed iħalli l-frott u qed naraw kompetizzjoni kbira ġdida ġejja aħna bħala grupp nilqgħu dik il-kompetizzjoni għaliex inħossu li the more the merrier aħjar il-competition għax il-prodott ikompli jitjieb. Jiġifieri aħna nħossu li dan huwa żmien tajjeb. Fl-inaugurazzjoni ta' xogħlijiet li saru f'din il-lukanda l-Ministru għat-Turiżmu Edward Zamit Lewis għall-investiment bħal dan ifisser ħafna fid-daw li l-industrija tat-turiżmu sejra tajjeb madankollu dejjem irid jitjieb il-prodott sabiex pajjiżna jattira iżjed turisti ta' kwalità. Fix-xhur li ġejjin il-grupp AX Holdings ser ikun qed jiftaħ ukoll żewġ boutique hotels fil-Belt Valletta.